Spazju miftuħ ta' madwar 3000 metru kwadru se jiġi ritornat lill-komunità ta' Bormla biex isir pulmun ta' siġar u pjanti f'din il-lokalità. Din l-art li kienet se tiġi żviluppata f'dormitorju mill-American University of Malta u li preżentament qed tintuża bħala parkeġġ se tingħata lura lin-nies fi spazju miftuħ pubbliku aċċessibbli għal kulħadd. Malli tlesta x-xogħol dan l-ispazju pubbliku se joffri diversi faċilitajiet fosthom parti għal picnics u spazju għal parkour, bandli u ġim fuq barra. Il-parkeġġ li se jinbena taħt l-art se jkollu spazju għal madwar 220 karozza, żieda sostanzjali meta mqabbel mal-ispazji ta' parkeġġ li hemm bħalissa. L-Aġenzija Project Green iddiskutiet il-faċilitajiet u l-elementi differenti ta' dan l-ispazju miftuħ mal-komunità tal-Inħawi waqt laqgħa ta' konsultazzjoni li saret il-ħamis filgħaxija. Għal din il-laqgħa attendew diversi residenti, sidin ta' negozji, persuni oħra marbuta ma' din iż-żona. Il-laqgħa saret b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Bormla. L-Aġenzija Project Green qed iddisinja l-ġnien il-ġdid b'tali mod li jinkorpora mhux biss il-bżonnijiet tan-nies li joqogħdu fil-madwar iżda anke jikkomplimenta u jirrispetta l-istorja u l-karatteristiċi tal-post. Qabel l-ewwel gwerra dinjija dan l-ispazju kien jintuża bħala suq tal-Pitkali u kien imdawwar bl-arkati. Fil-proġett li qed jiġi propost, id-disin se jkun qed jinkorpora dawn l-arkati biex ikompli jagħti l-ħajja mill-ġdid lill-istorja ta' Bormla. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green, Steve Lul, spjega kif 10,000 persuna fil-kottuniera li joqogħdu inqas minn 10 minuti l-bogħod bil-mixi mas-sit tal-proġett se jibbenefikaw minn dan l-ispazju miftuħ ġdid. Saħaq li dan il-proġett qed jagħti dimensjoni addizzjonali lill-istorja rikka ta' Bormla e kif qed ifakkar l-istorja ta' din il-lokalità li ma' żmien intesiet. Ġewwa Bormla bdejna mal-ewwel konsultazzjoni pubblika dwar proġett li huwa importanti ħafna, proġett ta' spazju miftuħ ta' mhux inqas minn 3000 metru kwadru, 3 omniet ta' spazju miftuħ ġewwa Bormla ġewwa l-qalba tal-Kottonera miegħu wkoll dan il-spazju miftuħ qegħdin naħsbu li jkollna aktar parkeġġi għar-residenti u għal kull min jiġi f'dawn l-inħawi. Waqt din il-laqgħa ta' konsultazzjoni residenti preżentaw diversi idejat lit-tim ta' Project Green li wieġbu l-mistoqsijiet u spjegaw il-ħidma li se tkun qed issir biex jitlesta l-proġett. Apprezzajna ħafna id-diskussjoni man-nies u l-idejat tan-nies, il-ħsibijiet tagħhom dwar dak li huma jridu f'dan il-proġett li ħajkun il-proġett tagħhom. Intant Project Green se tkompli tikkonsulta ma' aktar entitajiet interessati qabel ma tiffinalizza d-disinn finali u tissottomettih lill-awtoritajiet kompetenti.